wara kollox hemm l-art li qed tipprovdi l-wiċċ tar-raba. Il-materja prima awċija mill-ilma baħar. Dawk li nislu mis-sirijietna il-bużnanniet, in-nanniet, issa speċjalment il-ġenituri tiegħi. Wara kollox x'inqed tara s-salini hemm lit tal-bniedem li sawruhom li ħaffruhom. Jena għajna fil-47 sena, ġajna mis-68. Jalli li tal-mele. Bħalma għanna miktub, għaj bittaballa kulli xallajtu. Li tal-mele. Ba il-familja tijaj, ummu missieri ma kienu xamlu mele. Il-familja tal-mele, il-naħa tal-mara. U xor tal-familja. Mux xogħol, per eżempju, tikillek il-workers miegħek. Għax jien l-ewwel net ħanajdlik missieri kien jaħdem il-mil. 10 snin jien kint ninżel niknis il-mil. Issa l-lum għadni forsi niknis xi ħofra, imma jiġifieri biex nitbaxxa biex niġbural. Jiġifieri laqas biex ngħin u jarfa xkejjir, għax ħdimtu għantu jarfa xkejjir. Trabbejt hemm isfel fis-salini. Niftakar il-mami u d-dedi kienu jgħiduli għas-salini llum għandna l-ġabra. Dejjem ħassejt li l-ġenituri tiegħi x-xogħol tagħhom hu qisu xi ħaġa speċjali. M'għandhomx ix-xogħol li għandhom il-ġenituri tiegħi għax pereżempju min kien ikun bennej, kienu hawn ħafna bennejja, imma li jiġbru l-melħ. Tradizzjoni tal-melħ imur għal ħafna snin ilu minn żmien il-Feniċi imbagħad ir-Rumani. Kien jinbih, kienu jiġu hemmhekk fil-post tax-xwejni fejn għandna s-salini jixtruh bl-imnut. Min kien biċċa kbira kienu jiġu bil-ħmar u bil-karrettun. Jixtru l-melħ fi xkora min kien jixtri tomna minn tnejn. U ġele kienu jieħdu ħafna mil, l-lum ma għadux jinbeħ, jiġifieri bħalma kien jinbeħ dakinhar. Baħar tas-sojf kienna narraw, kien jibda bil-kristall minn filgħodu. Ta' żmien il-baħar laqas doddu għadu bħalma kien. Imma s-sena għamil palmatuf u għamil Maltan bħafna trid arman xahar jew 3 ġimgħat għax juħdula aħna ngħidula s-sarmura u mbagħad biex tarġa' tagħmel is-sarmura tal-inqas 3 ġimgħat.
jiġifieri s-sena kważi kien 15. Jew minn dan il-karozzuj bħalma jgħidu li jew u minn dejn il-klima. Mel naturuli, natural mill. Dana mel naturuli, mel nfittex ħafna. U dan qiegħed jixkien ħafna, qiegħed jixkien. U importanti għax ħaġa li tintuża. Issa dan wara 10 snin oħra ma nħoss xi jiġri xi jew xi jista' dak. Hija ħaġa tajba anke li fi żminijiet tal-lum banda ħasrax li ħallew mis-sirijietna qed idubu għad jiġi żmien li l-ġenerazzjoni ta' warajna bħalma diġà qegħdin jgħidu llum u dawk li jżuruna jgħidu dawn x'inhuma. Li ħassejt għamlu tant għalija per eżempju rajtom jaqalaw lajxin tagħna dejjem għexna fis-sens komdi, ħassejt li għalax le inkompli hemmhekk. In-natura ipprovdiet il-wiċċ, allura rridu niġbruh għal-lejxin tagħna. Dik waħda jisa li tispirani. Ix-xemx, il-blata, xin inti qed timla is-saqqi is-salini. Jibdew għaddejjin il-jiem. Tara il-ħofra qed tibda tleq bil-melħ. By Mr. Cini for South Distribution in Gozo from 69 to 87. Illum xin jiġu nies barranin u jarawna naħdmu hemm, mhux jibqgħu mistaġmi imma raviljati. U ikellmuk u jsaqsuk u x'inti tagħmel u qatt ma rajna hekk. Mhux bħal meta inti sabiħ ukoll tmur f'ħanut u ħadd jieħdu minn fuq xkaffa, imma meta qed tiltaqa' mal-persuna tajlek minn qalbu u rak taħdmu, dik hija xi ħaġa is-sensazzjoni li jkun fiha. U nħossu ukoll li l-melħ ippreserva ċerta għaqda bejnietna għax jiena rajt lilhom u l-missieri jaħdmu hemmhekk ma' xulxin. Imxejt fuq il-passi tagħhom. Li d-xena waqt li nkunu niġbru l-melħ ma tispiċċa qatt. Nixtieq biss li l-post jibqa' kif inhu nagħmlu mill-aħjar aħna. Li nippreservaw dak li għandna. Dik hija patrimonju tagħna. Allura rridu l-ewwel nett inħoss li jiena għext hemmhekk li rridu nħarsuh u nikkultivawh.